Numru ta' furnara ma kellhomx għażla oħra għajr illi jollu l-prezzijiet tal-prodotti tagħhom wara li 3 snin ilu kienu ppruvaw jassorbu huma ż-żidiet fl-ispejjeż ta' tqiq. Minn barra illi żdied il-prezz tal-ħobża Maltija kemm dik żgħira kif ukoll dik kbira, żdiedu wkoll il-prezzijiet ta' prodotti oħrajn tal-forn. Il-panini żgħar żdiedu b'5 ċenteżmi l-waħda, il-ftajjar ukoll raw żieda hekk kif tira kbira li kienet tinbih euro issa qed tinbih għal euro 10 ċenteżmi. Il-furnara qed jgħidu illi minn barra żieda sostanzjali li kien hemm fl-ispejjeż tal-prezz ta' tqiq riċentement olew ukoll il-prezzijiet ta' prodotti oħrajn li jintużaw fil-produzzjoni tal-ħobż. Fost l-ingredjenti li olew hemm il-marġarin, iż-żejt u l-ġunġlien. Bosta furnara tradizzjonali li diġà kienu qed bagħtu minn kompetizzjoni kbira minn ħwienet kbar, illum qed isibuha diffiċli aktar minn qatt qabel sabiex iżommu il-prezzijiet tagħhom kompetittivi, bir-riskju illi nkomplu naraw aktar minn dawn il-fran li huma parti mill-kultura u l-wirtana jalqu l-bibien tagħhom darba għal dejjem. Dawn iż-żidiet mhux biss huma ta' inkwiet tal-furnara, iżda qed jinħassu wkoll b'mod tanġibbli fuq il-bwiet tal-familji Maltin. Iż-żieda fil-prezzijiet tal-aktar affarijiet bażiċi qed tinħass l-aktar minn dawk bl-aktar dħul baxx u fil-faxex baxxi tas-soċjetà tagħna. Fost l-affarijiet li jolew sostanzjalment fl-aħħar sentejn jew tlieta minn barra l-ħobż kien hemm il-ħalib u l-prodotti tiegħu, numru ta' mediċini u prodotti tal-kura personali. Il-Partit Nazzjonalista qed jinsisti li l-Gvern jirrimedja b'mod konkret u konsistenti din is-sitwazzjoni li qed tkun ta' piż kbir fuq eluf ta' persuni.